Malta u bil-Maltin għal din l-art aħna namlu kollox u bil-qalb. Viva din l-art, l-art tal-Maltin. Ħolom wellet u għaqqad din is-serata Sean Buħaġar li huwa d-direttur artistiku tal-Presidenza Maltija tal-Kunsill tal-Ewropa. Kunsill tal-Ewropa fl-aħħar mill-aħħar huwa dwar il-bniedem, id-drittijiet tal-bniedem, id-demokrazija huwa iffukat fuq il-bniedem. Allura l-bniedem għandu l-ħajja u għandu l-mewt. U dak li provajna nagħmlu, l-ħajja ċelebrajnija bil-pop u l-mewt bil-poeżija. Ġifieri armajna tim tajjeb minn Malta x'trid titlab tim tajjeb. Il-karozza bil-ħosta qed nismaħħa tgħidli Rosa Marie, Rosa Marie, Rosa Marie. Bissem u ilbes it-tama u jiġi greħat għatta u kri bit-bissima sawi. L-aspett mużikali u l-kant ġifdat fidejn Ira Losko, Jamie Cardona, Claire Tonna, Daniel Kauki u l-Big Band Brothers waqt li Claire Aġus ippreżentat u animat is-serata. Udjenza mis-46 stat Ewropew li jiffurmaw il-Kunsill tal-Ewropa imliet is-sala tal-Palais Université fi Strasburgu. Spikka l-użu tal-insin Malti f'kanzunetti tal-widna u popolari f'pajjiżna. Dik kienet opportunità tajba li naqsmu dak li aħna mdorrijin bih il-lingwa Maltija, l-mużika Maltija barra minn xtutna. Kien hawn il-programm sabiħ wisq u onorata ħafna li nista' nippreżenta l-Malta b'leħen li hu tal-verità, tal-qalb. Is-serata kienet ukoll l-ewwel esperjenza barra l-pajjiż għal teatru Anon li f'rappreżentazzjoni ta' kważi sija waħdu flimkien il-poeżija mat-teatru permezz ta' daqsxejn ta' rekwiem lil-Leli tal-poeta Immanuel Mifsud u li ġiet immużikata minn Chris Spiteri. Waħda mill-isbaħ esperjenzi li jista' jkollu artist kittib ikun x'ikun huwa meta xogħlu jieħdu ħaddieħor u jagħmel bih affarijiet illi minn beda x-xogħol qatt ma kien joħloq. U dan hu li dejjem nesperjenza meta nara ir-rekwiem lil-Leli. Din kienet l-ewwel minn sensiela ta' attivitajiet kulturali li se jiġu ippreżentati fis-sitt xhur li ġejjin fi Strasburgu, vetrina tal-arti u l-kultura Maltija fost l-istati tal-Kunsill tal-Ewropa.